Il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans inkarigat mill-klima faħħar ix-xogħol u l-liġi miktuba u nnegozjata mill-membru parlamentari Ewropew Cyrus Engerer dwar l-emissjonijiet magħrufa bħala il-Market Stability Reserve. Il-liġi ta' Cyrus Engerer li għaddiet b'vot qawwi ta' 79% fil-Parlament Ewropew fejn il-membri nfexxew f'applaws mal-liġi magħruf ir-riżultat immirata biex l-Unjoni Ewropea tlaħħaq mal-ambizzjonijiet ambjentali tagħha filwaqt li ma tħalli lil ħadd jaqa' lura f'din it-tranzizzjoni ambjentali li għandha tkun ukoll waħda ġusta. Sodisfatt ħafna wkoll bil-feedback illi kelli mill-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans fejn faħħar ix-xogħol illi għamilna bħala uffiċċju u faħħar ukoll il-mod ta' kif mexxejna negozjati fuq dan il-fajl verament importanti. Importanti għaliex għandna bżonn Unjoni Ewropea illi tilħaq l-ambizzjonijiet ambjentali u klimatiċi tagħha filwaqt illi tara illi ħadd ma jitħalla jaqa' lura. Dan ir-rapport kien l-ewwel wieħed li tressaq għal vot tal-membri parlamentari Ewropej minn sensiela ta' rapporti li jagħmlu parti mill-pakkett Fit for 55, sensiela ta' liġijiet li lan tagħhom hu li jitnaqsu l-livelli tal-emissjonijiet fl-Unjoni Ewropea b'55% sas-sena 2030. Ir-rapport tratta l-estensjoni ta' strument imsejjaħ il-Market Stability Reserve li jassigura flessibilità fil-liġi tal-emissjonijiet fis-sfond ta' avvenimenti straordinarji bħal huma l-pandemija COVID-19 u l-invażjoni tal-Ukrajna mill-militar Russu. Engerer saħaq li b'dan ir-rapport il-Parlament Ewropew qiegħed jibgħat messaġġ ċar li filwaqt li Ewropa għandha tkun ambizzjuża fil-miri ambjentali u klimatiċi tagħha, din it-tranzizzjoni għandha tkun waħda ġusta li tassigura u li ma tiżvantaġġax lil dawk l-aktar batuti.